Uffiċini li s-soltu mmorru fihom għax ikollna bżonn xi servizz, ġieli ninqdew tajjeb u bl-aktar mod effiċjenti u forsi f'xi drabi oħra jkollna dwar xiex nilmentaw. U x'inhu s-servizz li jingħata minnhom huwa kruċjali għall-iżvilupp ta' pajjiżna. Dawn huma l-uffiċini tad-dipartimenti tal-Gvern u aġenziji pubbliċi, uffiċini li l-pubbliku seta' jżur fl-okkażjoni tal-ġimgħa għas-servizz pubbliku. Fost dawk li fetħu l-bibien tagħhom kien hemm il-mita fejn il-pubbliku gawda minn sessjoni informattiva dwar il-ħidma li saret minn din l-Aġenzija fl-2014. Ingħataw wkoll tarif dwar il-karrieri fil-qasam tal-informatika, attività li qajmet interess fost dawk li tkellimna magħhom. Biex naraw kif taħdem is-sistema tal-mita. Xtaqt anke li t-tfal tiegħi jkun jistgħu jaraw x'opportunitajiet għandhom. Min bħalissa jkunu qegħdin jażlu anke x'suġġetti qed jagħmlu għall-futur tagħhom. Għenni naf ukoll x'għamlu l-mita u kif jaħdmu s-sistemi tagħhom. U mill-attività fil-mita morna nosservaw dak li kienet jiġri fil-kwartieri ġenerali tal-Korp tal-Pulizija fil-Furjana. Hemm il-pubbliku kellu l-opportunità li jżur il-Mużew tal-Istorja tal-Korp, il-Mużew tal-Kriminalità, il-Kappella kif ukoll shelter li jinsab taħt il-kwartieri. Shelter li fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija kien iservi ta' Sptar Ċentrali. Il-Maġġur Joseph Bord spjega kif minn dawn l-attrazzjonijiet kollha l-akbar interess kien fil-Mużew tal-Kriminalità. Inti tistenna li ġimgħa l-pubbliku wieħed jistaqsik direttament dwar ix-xogħol tal-pulizija, s-servizz li tagħti l-pulizija, però l-istess nies meta tistaqsi fuq il-parti tal-kriminalità. F'Għawdex kien l-Isptar Ġenerali li fetaħ il-bibien għall-pubbliku. Biex hekk din id-darba min attenda seta' japprezza s-servizz li joffru l-ħaddiema kollha fil-qasam mediku.